Roset, هيك اللي صابيها. Ginta, incapilatata, colori, portini, amara rustica, colori, incontri. Salvatuna. Ma ragola fejs mandu, għasan. Poġġu li joħot il-qasli ma joħotx naraw fejn poġġu. Dun sab Lambertu Balzan. Aw niltqajna l-ewwel darba iżda nistħinajt kieku qatt niltaqgħu ngħidu kelma. Dawn għalim. Grazzi. Ġi l-Ministru ġdid jeżur l-iskola u tal-komplament tal-ġurnata vakanza lil kulħadd. Wara ġurnata l-iskola ma tfal dan ikun jonqos li dan id-distorbju. Sa siċċurin ma konx naf x'inhu jistampu. Fakkalma naqra Salf. Wara kollox mhux kulħadd jieħu gost jgħaddas rasu fi ktieb ma tħobb tagħmel. Ħadd din għaliklu. Iġri l-estu inna d-dar ħalli narġaw immorru l-ura lej darna. Ma kienu xtrib li frinta u jiftħu. Namillek naqrate? Mela biġuwa? Le, ma l-lum kont ftitajjina. Għot attenta, tinsiex minn xiex għaddejt sena ilu. Mill-operazzjoni law ma tanġejt ftitajjien. Jek ma jġax inqala xi ħaġa. Jinqala. Xi tidu jinqala? L-profs ma qallekx li kollu sew. U jiena nafx qal il-profs. Għaddi, Rose. Usiġu bil-qeda. Xinqala? Ara, Surgat, it-tfajlit qed igergru li s-supervisors qed jagħmlu pressjoni esaġerata fuqhom biex itellaw produzzjoni. Saħansitra jekk imorru t-tojli starhom sejrin warajhom. Ara, Rose, inti taf daqsi li bosta mit-tfajlit imorru fit-tojlet biex jiskartaw biex jipejbu. Ma naqbilx miegħek. Inti taf li tfajlit fi żmien jew ieħor ikollhom bżonn imorru t-tojlet aktar spiss. Se ċaħduna minn da dritt naturali issa wkoll. Rose, jankunu sinċiri. L-ewwel darba li qbadnihom ipejpu fit-toilets. Fit-toilets jistgħu jpejpu? Mela taqbel mija int li jmorru ipejpu fit-toilet. Billi jieħdu żewġ nifsijiet waqt li jkunu qed jaqdu l-bżonnijiet tagħhom. Rose, il-produzzjoni l-ġimgħa l-oħra niżlet ħafna. Għax ma tgħidx kemm għoliet il-ġimgħa ta' qabel. Jekk se noqgħdu sejrinek ma nista' naslu. Għalfiex naslu Surgat. Għati ordni lis-supervisors biex ma jissaġerawx f'xogħolhom.
Imma dak mhux għalhekk qegħdin. Biex jilabuha tal-argużini fuq il-ħaddiema. Ma fuq kollox ikkitella produzzjoni, bonus tajb qegħdin jieħdu. Naqilaw f'widna l-ftit ċentesmi żejda fl-aħħar tal-ġimgħa. U ħallina surgat. Arsena f'żak, ser irrassaq l-mentana qudiem il-grupp committee u mbagħad naraw x'azzjoni għandna nieħdu. Stenna, Rose. Dal-waqt jgħaddi li l-ħin tal kellu jien irrid Tibżax se naħsiblek xi ħaġa. Poġġi blieda. Tommi oġobni aktar surgat. Jekk ma trix inkwiet, kellimhom. Kora, ibgħat lis-supervisors kollha għandi bżonn inkellimhom. X'ġejbek? Sar il-ħin lek. Diġà ilbisna. Aħna bil-fors rridu noħorġu. Jaqgħu, reġa' bdielek. Ħajjien. L-mimgħa dinja li se mmorru. Barra minn hekk, veru għandi aptit, morru niklu x'imkien. Mela noħorġu. Kemmilna li ġejna noqogħdu hawn, donnu qatt ma jkollok aptit toħroġ. X'dan il-flett jilqani. Hekk maqtuħ. X'differenza minn triq mimlija djar żgħar ishom ħofor fil-ħajt bħal fejn konna noqogħdu. Fimna alla waqqawilna d-dar. Jekk trid taf li m'għandniex għalfejn noqogħdu fil-flats tal-gvern. Se nagħmlu l-mama għadnila li se mmorru. Biċċina tiegħi immorru. Aħna se mmorru jekk. Sirt tiddeċiedi. Iva, Johnny, għafruħja se tobroxa dik il-mejda. Għaw it-tfalja ma. Johnny, oħtok tidher ġejja. Le ma tidirx ma. Tardjat il-lumu. Ma għaltlekx hekk kiex overtime. Iva, ma dal-ħin is-soltu tkun tiġa waslet. Imma xilvan, ma jaqafx hawnhekk, ikollha timxi hawn. Issa la jkollha l-karozza ma tibdix iddum ma. Karozza. Naraw ġejb dil-karozza. Tajt mux xie biċċankwiet oħra. La jkollha l-karozza li bdan suqila ma jien ukoll. Ġejja ma, ġejja, ħammur nistennija fit-taraġġ ma. Rid. Għandi ngħid tit-tifla tagħli ta' taħtna. Xejbi tal-galbu. Għandha mixja, iċ-ċaqliqa tagħha ġennen il-kull min jara. Terġax tibda bħas-soltu da, titfadel li kreħ fuqa. Ja, sekka xi ħaġa jien. Laqas li għat li xi aħba wara kollox affarik x'taħseb inta? Skużina ma naħseb xejn. Mhux żgur rajta tliet darbit b'kollox kemm li ġejt noqotaw. Ma xorta waħda ngħid dak mhux il-biss li tilbes. U inti tagħtix każ x'kull waħda wkoll. Isek trid tikmandax tilbes u ma tilbix. Tinsix it-tfal it-tallum, speċjalment dawk li jaħdmu fil-fabbriki, ħaddu ċertu libertajiet, bejpu, jilbsu kif iridu, u sfortunatament anke tal-mu jżartu xi waħda. Imma xi trid tagħmel hekk sejrin. Kif ma naqblux waħda? Waħda li waħda qatt baqbilna. Kif inti terġa' tqabbad sigaretti ieħor? Għax inqallek it-tabib li qed jagħmlilek sara l saħtek. Hekk ta' kompli forsi tik xi attakk ieħor u mbagħad tara. Riċka, tobbajdu ħafna affarijiet. Wara kollox,
Minn mindu spiċċajt mill-pensjoni. Din l-uniku kumpanija li għandi. Għax int m'għandek delizzju ta' xejn. Fil-gallerija l-ġurnata kollha kemm mitwila tissindika lil dak u lil dik. Xi, nis-sindika? Jien nis-sindika? X'ma tara x'tagħmel inti? Intu waħdak inkom tissindikaw mela jien? Jien is-sindika. U mela tqalbu dik kull oħra x'għamlet dik kemm marret marġielu liħor kemm mar ma' nisa, dak it-teleserios li taraw intkom li kollu titkellmu fuqhom. U mbagħad jitkellmu bl-Ingliż u ma tifhux saħta għax Awstraljan mawwi. Fa kollu sew kelma kull matleb. Rik. Isma'. Jawdi taħdejna sa tixtri. Min is-sindika? Issa billi saqsejtek jekk dik taħdejna se kollha tarbija, dik tis-sindika. Jien naf xi tkun qed tagħmel? Għax kull waħda tgħidlek. Jkollha jew ma jkollix. Ma jidrillix. Qalu li l-om sena miż-żewġin. Ħadd tara għandu ma jkollux tfal mill-ewwel. Insomma, ma tistax tgħid tbaw xi tkun ir-raġuni. Li nafu li kull ma jmorru l-koppju mingħajr tfal qegħdin jiżdiedu. Nalla minn banda ta' Ajma hekk. Kemm mundiġest, issa wara l-muntani. Murġilu jerfa' responsabilità ta' tfal dak. Moħħu biss dawk id-diski tal-ġen u tal-irvel u tal-ajjat. Kulħadd b'xi delizzju fid-dinja, aħjar milli jmur jilagħbhom jew jaħraqhom sigaretti bħalek. Għax hemm insib il-paċi. Dorothy, jekk jisma' minnek jħassak jekk intom xtoqgħodu hemmhekk. Ġili għatlu xi ħaġa. Ma m'hemmx tagħmel. Ma se jkun inħallikom għax għandi niltaqa' miegħu kwart oħra. Forsi mmor niklu xi ħaġa barra. Daqshekk malajr? Seta' ġi miegħek. Ma nistax tifhem. Jassa, kieku stajtu toqgħdu fil-flatta għattat. Iva papa, ipprova jfhem. Li tuna xi ħaġa. Qatt għax aħna. Ma kif jista' jkun li bridem sensieħ jasal biex jirrifjuta regal ma missier il-mara. Sempliċiment. Tajċek, kulħadd bidejja tiegħu. Se nħallikom. Jaqgħu ma tlux li ġejtaw? Le, mhux ma tlux. Sempliċement iltaqa' ma' żewġ bib ta' xogħol u baqa' jitkellem magħhom. U jien ngħid għalija. Ma nħux kost nitkellem fuq industrial relations. Naturalment, biex ġejt tara l-mama ħrabt ħarba minn wara dar. Oliver, kif qed tagħmel int isek qed tgħidilha biex ma tersaqx l-hawn. Huwa papa, kemm Viktor u kemm int. Tnejn ta' raskom. Se nħallikom. M'għandekx għalfejn twassalni. Ciao, papa. Aktar ma xtaqt ġit. U issa lanqas nista' nkun ġenerus ma' Rose, Mela dak imqajma ma. kendom tajt. Tarx kif qallet traseta taħt fuq nistennik. Ma tlekx li sandum illum. Taf li saru tlieta, sinjorina. Jaċ maċ tajjem il-ġoni. Ma fejkun sa tal-ħinijiet. Id-disko, ma tlekx li sejra d-disko illum. Ma bżarx tiġi waħdek dal-ħin. Orqot ma, lezzjoni. Li kienet il-Madonna s-sibila ġufni u tinġabar.
ħallejnek tiftaħ. Grazzi. Nislik ħaj. Albert Johnny. Rajtek, baċ bas signorina, dik signora ta' bu signorina, jek mizzewġa. Sal-ħax ma kienx mizzewġa. Kont ħobba? Ġan, kont ħobba Johnny, Isa. Rajtek kif ħaris leja, Isa. Kont ħobba? Isa, kukun ċeppa, kont ħobba? Rajtek jien. Kont ħobba ma kont ħobba. Għajdli, ma fiex tisti. Fiex tisti, tħobb li mħabba ma fiex mistija. Isa, kont ħobba? Isa, John, Isa. Iva. Nugżak! Sadara kif nugżak! U taf xamlu lek! Għal bis-sex test, nugżak! Le, Paw, tajt il-ħat, Paw. Le, ma najdu. Zomma sigrit bejnietna. Ma tħobba u. Zomma sigrit bejnietna. Sigrit bejnietna. Nabru, John. Johnny! Minnaħa l-oħra l-inqas konna ngħidu kelma ma' xulxin, għandek istaqat ngħixu waħedna. Kont nistenna li nsiru nafu lil xulxin hawn. Jiena niskanta kif minn disa min-nies illi noqogħdu f'dan il-blok bini daqshekk imwarbin u mbedin min-nies, nistgħu nibqgħu daqshekk żmien ma nitkellmux. Isna maħniġġi. Ara ma tħallix il-biba miftuħa ta' dak l-asfur, sar. Hekk immissu jagħmel, ma rridx mit-tliera tiegħu dak. U sabiħ. Daj, xara. Danta fuq, net jiġru. Nara. Dollu xaħat qed jokrob sarf. Bil-fletta fuqna taf ġej. Tajt, ġara xi ħaġa. Naħseb aħjar immur nara. Iva, mur ara ma mhux kollhom bżonnok. Fader, għanna bżon lajnuna tijak, jek ma importax għanna bżon għamlu telefonata. Iva, mela Mela xej gravi, ma ta' fuqek ħassa ħazin, u għahjar nċablu l-tabib. Bħalissa zawġa mux qiegħed qiegħed għax-xogħol, għandi numru tiegħu wara. Mela ħalli nċempel jiena. Ġara xi ħaġa, Rose. Xejn gravi, ta' fuqek ħassa ftit ħażin. Tajt nitla nagħti daqqatita. Bħalissa mommi ma ġemba, ma aħjar titla taf xax ma ħanx tinqal. Iva, mela li għana niġej. Doktor Maġor? Fader Salv, dak li jinqodu fil-bini tal-gvern. Iviva, minnix hawnhekk. Jimporta tiġi ftit ġara x'inċident. Tajjeb, kollu sew. Qed nistennewk. Grazzi. Intom kif indunajtu? Jina kon ġeja minn barra u smajt bħal krib, jirax minn hawn ġew. Jien ma smajt xejn, dadem bit-televiġin jgħajja tam ġew ma nisma' xejn. Tajti do ma jieġi t-tabib. Il-fader qed iċempillu, mnallandu t-telefonu. Kollox sew fader. Iva, kollu sew. Dal-waqt jiġi tabib. Għalissa moħtok ma ġemba, għaskon naf li uħtok kienet infermiera. Iva, fil-fatt kienet taħdem ta' infermiera. Ma kif dejjem jara x'inqala xi ħaġa mhux? Ekku. Hawnhekk alla ħares inserta tkun waħdek. Isna mitfunina. Għalhekk kien dejjem imwerwra kemm inna noqogħdu hawn. Mhux għalhekk ma noħroġ waħdi jien. Ma l-sugax nħalli l-mara waħda. Nup ukoll jaħasra żewġa kellu inserta xogħol. M'għandix affarijiet kbar qed jgħaddila. Ara, sakemm jiġi t-tabib nidħol jien aħdeha. Hawnhekk wieħed bżonn il-ieħor illum jien u għada int. Ekku. Hawnhekk kif aħna l-bot minn kulħadd, aktar u aktar għandna bżonn il-xulxin. Insomma, laqwa li m'għandha xejn. Isek ikolkom bżonn xi ħaġa jgħidulna ta'. Rose ruħi aħna ninżlu, ħarġoni dal-waqt jitlobni biex jikol. Aħjar ma, ċaw għalikum. Aħna ser ninżlu wkoll, jekk ikolkom bżonn issejħu li jgħiduli u niġi tajjeb. Jiena se nidħol ħdejha Paw, tinsix sakkar il-bib sewwa. Issa se jibdu għal-isptar, veru? Veru ħassa ħażin? M'għandha xejn ruħi. Ejja ħalli intik tiekol Johnny. Issa mbagħad niekol. Żewġ kuċċarini ordnali t-tabib. Iva, madana kollu, tix tferra l-fixkun kollu, job tonni u neħles.
Murana xinna mela, dejjem waħdi maqfula u ġew isni annimal. Ħatoħorġu l-lejla, sewwa tagħmlu. Kif ġbajt din ħajja li kien Alla joħodni. Fej se inti ġerrew il-lejla, ma ħriġtux il-bieraħ. Ma kontx hekk intibni, dejjem hawn madjuli, ġennitek dik. ħajx. Il-Kanada u ħatfitek taħt ifreja. Ma, Fittilli aċċettajta li tiġi toqgħodu hawn miegħi. xkont taħmel waħdek? Mela jien mhux waħdi. Qiegħda, dejjem tiġġerrew barra, dejjem għandkom fejn tmorru. Aru każa, donnu s-saqaf se jaqa' fuq raskom. Ma mhux dejjem sid kollox lest. X'jonqsok ma? Fitek u ġabitek fejn ridet ibni. Anka l-ommok ġalitek twarra. Ma, ixrob! Demek tagħmel meta tinduna li ser naħorġu. Same story. Iva bil-mod għalfejn qed tolli leħnek, mhux kelma kull matlek. Ħinati Alla tapit taħt riġlejha ta' minni. Dik mhix tassew marida. Hypocrite. Iżek ħajr l-Alla li m'għandekx li għandha hi. Jekk qed tagħmel lil-sin ħażin li għandha, naqbel miegħek. Issa ser tibda tibbotja wkoll. U smani, jekk ser tibqa' bil-gaddu mejli ħalli ma morru kien lejla. X'aġek ikollu bżonn biex minn l-ewwel dawar il-klim. I know you. Kif xbajti ħasra? Kultant tini li nispara rasi. Mela nalaq ħalq u ma ngħid xejn. Il-ħallija tkompli tirrovina l ħajjitna bħalma diġà qiegħda tagħmel. Ifissa tagħha mhux kelma kull mat. Inti tibqa' hawnhekk, mhux għax tassew marida, ma xtridek i. Mur roqgħod magħha mela, ma masbor. Iva, jien ma jiena sejjer imkien, u x'hekk trid. Mela ma mmorru mkien. Waħdu mhix waħdi jiena sejra, jiena minix it-tifla tagħha. Inti minti sejra mkien, jew mija jew xejn. Waħdu mhix waħdi jiena sejra. Imkien minti sejra, insa tibqa' hawn miegħi. Ser noħroġ biex nisfida. Lek inti se tibqa' hawn miegħi, fehmt hawn! U jekk tgħidli l-oħra, wiċċek imbarra. Dan il-ħisfel kitni wislili. Aħjar il-barta jannar minnu. Dan xinu? L-asfur. Sgur daħal xi qattus. Għada se juhu battikata ma l-asfur issa. Dan xinu? Anzi, l-asfur għadu ħaj. Tibżax tinsal fil-kalma bis-sabar kollox jissewa. Kollox jissewa. Dak it-tapit minn fejn wasa. Ħara xur kaza, skużani dun sarf. U le ma ġara xej Dorothy. Dan it-tapit tiegħek? Iva, skużani. Ma ġara xej, ma ġara xej. Tar, għaxa fuq jaqbel daqxejn ir-riħ. Ma importax ma inti għadħabtu apposta xkull waħda. L-asfur. Għadu ħaj, għadu ħaj. Għall-inqas. X'ġara Dorothy? U le, ma ġara xej. ċident zaħir fik li seta ġara li kulħadd. Jekk ma nilek xi ħsara, inħallsu ilek tafx. Le, int ma tarax bitħallas. Is li int ma toqgħodx tinkwita ruħek, l-inkwit mhux tajjeb għalik. Viktor, x'kien trid tista' tinżel għat-tapit? Kollu sew fader, arani ġej. M'għandux ħajja sar. Issa hekk ġiet. Kollu servik, ħalli nġiblek it-tapit. Taf kemm illi ngħidilha biex ma tħallix it-tapit f'ħoġor it-tieqa. Kollu tieqa taħħalli ġara, imma ma tafx ma niġi nkompli ninkweta. Sewwa tagħmel, imbagħad wara kollox ma waqgħetx id-dinja tafx. Kieku tapit waqamma l-imsejken asfuri sewwat id-dinja fuq. Jaddilu tibżax. Idħol fik ħalli nġiblek U le it-tapit. hemmx għalfejn, dur. U le, idħol, mela sa toqgħod hemm barra, idħol. Għaddi fik. Ħalli nġiblek it-tapit. Aw fik. Grazzi. U l-Dorothy għajdila biex ma toqgħodx tinkwieta minħabba l-asfur. Koll issa. Ħalli waslek sa barra.
Prosit, Ros, tal-aħħar, hej, prosit. Sabiħa, il-ris, il-ros. Prosit tas-sew. Il-lek ġemma sħiħa tarx minn fil-ħodu, sawa għatlek mandak sabar id-dar. Iva xi trid noqgħod nagħmel hawn ġew. Noqgħod nisma' lila tgerger bl-artrite. Mhux biżejjed nisma' ħallej kollu. Lej kollu. Le, Roni kemm il-darba tqajmek bil-lejl. Għalfejn ma tgħidx li inti ma tafx tifqilha lil ommok, mama spoj. Int ma taħmiliex, qatt ma ħmilta. Għalfejn ma tgħidx li qatt ma aċċettatni. Forsi għandha raġuna li ma taċċettax. Taf x'inhi raġuni? She never thought I'll come from Canada u nisilqilha l-bambino tagħha. Ommok riditek għalija biss. Hers and only hers. Mur is-saq tagħha. Ma naqta' xejn. Għatlek is-saq tagħha. Iva fejn ma tgħidilix biex ma taqgħodx tindaħalli. You're my husband first. Immorru nomu. Rose, tassew ġobt nissuq. Veru, ġobtok Pawl. Jew biex tagħmel li kuraġġ qed tgħidli. Qed ngħidlek, oġobtni, isek waħda ilek issuq omrok u ħajtek. Ismaħna se nibqa' waw jew se nidħlu ġewwa bil-mixi. Namlu kif tajdu, l-aqwa li wasanna qawwin u sħaħ. Ġoni, jinżel minn hemm, jinżel, ej. Ma, tini biċċa ħobs, ma. Tik mhux għalissa, ħanaraw fejn se noqogħdu l-ewwel, ej ħaġġor l-siġġijiet. Il-mejda ħaqba. Ejja kemm se tafi, ejja povru Ma tifel. fihom xejn, Ejja, Ġoni, jibqa' żomm jdorrom. il-qoffa ruħi, ejja, ħalli nżomm is-siġġijiet. Għamlu Pawl nimxu? Morru. Lord. Lord. Asħoss ma tisma. Ma, tini biċċa ħobs oħra. Ruħi. Kem jidher l-qalbu, Ġoni. Fikrek ħafet nżillek għasel hawn. Tajt fej għamil, Tommy. Jien ġibtom miegħi. Ma rajt is-sigaretti tiegħi jien x'imkien. Huwet, minn tiegħek. U lejn niżilthom mill-karozza. Oja, hu, ha. Naħseb waqgħu li ħalli mun nara. Kemm tinkwetani bit-tipjib li tpejjeb. Xħela ta' flus. Ħallihom igawdu. Dana maħħa jaqbel għax daqsa jdaħħan, anzi minn meta marant il-tabib u qallu li qed jagħmlu sara naqqas fih. Ma xorta ta' fadu jdaħħan. Ħallihom igawdu tfajli tallu. Ftakar f'żożitna, komisna mjassrin. Illu maqqas ta' żarda tkellimu. Jekk għandha 24 sena magħluqa ta' se talaq il-25. Iva, dak sa kemm issib il-ġuvni għaddatta talija. Mbagħad tara kif tatsetta. ċorti ħażina miskina. Kella ġuvni miġnu waraja. Ma niskantax. Imma għadha żgħira fuq kollox. Sibtom ta' imma l-art kienu għax jindelli li ġibtom.
kolla d-dejjaq tawlu. Le, ma laqas ndunajk li marri tajni bija. Lor, dik bu Cynthia. Iva. Iva, Cynthia. Cynthia! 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 Ronnie, that's my uncle. ها داك سيوك القسيس. Kolla s-sensi. U inti, Ron, tajjeb? Not bad. Kif kena l-insertawkom hawn? Aħna unekka postna jena u t-sija l-ora. Konna qed ingawdu ftit l-arja tal-baħar. Good. Ilkom hawn minn filgħodu? Aha. Insomma, nice meeting you mela, uncle. Ciao, Auntie Laura. Tridu staw tibqaw hawnhekk. Aħjar imorru għandna l-ħwejjeġ wieħedhom. Emmel intom tafu. Ciao, ciao, Tsi. Ciao. Qed taħseb ħalli Lor. Ma trix tkun psikjatra biex tintebaħ li mhux kollha sew bejnietna. Kultant naħseb li aħjar ma ġiba xejn l-hawn hija George. Ma kienx holiday li ġew jagħmlu. Ikolli ngħid li hi kienet il-ħtija li ħaffitlu il-pass lejn il-qabel il-missiera. Dorothy! Dorothy! Irnexxilek. Proset. Tlajt sparat bl-aktar ta' voti. Fil-komitat ta' xogħol xidillek. Jilu kol għandi xnajdlek. Xikkej sabiħ palma taftaħme. Le, issa bdejtu. U s-sufan qatt naħdem is-suf. Kont ma tiflaħx. Illum ħassejta l-ewwel darba. It-tarbija. Kmini wis. Le, tajċ kem tat nibsa għaja. U inti bħalek fejtaf biex tatek. Iva, tati ċans. U ta' 3 xhur. Tħossa fik. Tħossa. Tiċara. Laħwa xaħti. Footballer sajku. Le, tennis jew volleyball player. Naħseb li l-mara ta' data ma' ġemna xej ma' rixraqlu ta' għadhom kan waslu għamma missjara naħseb li. Metropoliti edukati, mux bħalu ta' għax vera ta' wara l-muntanji. Konti l-attarax u nizel ta' waruċu l-daħħal oħra, Slipni. Intela fuq il-bejt, intela del-kaxxa. Tanċ paċ ta' M'għandekx tippretendi li jien għandi naqbel miegħek, int għandek l-idea tiegħek u jien għandi tiegħi. Prosti, jiena nifraħ għalek tilħaqt fil-kumitat tax-xogħol. Imma xorta għadek b'idejat żbaljati. Żbaljati għax nimxi wara partit li ħares l-interessi tiegħi, ta' ħaddiem li jien. Ħaddiem dawk merijiet, dawk ma' idejat ta' dari. Illum il-partiti kollu ma konxi li il-ħaddiem huwa element ewlieni fis-soċjetà. Xtafu li l-ħaddiem huwa element qawwi u mingħajru ma tistgħu tagħmlu xejn, issa tippruvaw tinħabbu miegħu. U l-partit tiegħek taf x'inhu qed jagħmel. Qed jipprova jisserva bil-ħaddiem. M'għandux viżjoni ċara ta' dak li għandha bżonn Malta u rrid jagħmilha ta' tarka tal-ħaddiem. Ħallina. Bil-mod, Oliver. Għal xina dik li neqdew bil-ħaddiem għalli li tkidni wisq. Mint ipokrita! Ipokrita ma tgħidlix? Li ma tgħidlix ipokrita? Issa taj dan il-kliem biddilt it-ton issa nsejt kemm kont tajjed ma sħab il-ħaddiema fuq kollox lejli. Kif kwieti? Kif batu fuq il-politika. Iskodkom xi daħlu tnejn li jintu. Ara Mari, imxi morru. Għalija tista' tmur ħatma batalik. Fek. Imxi. Meta trid, ejja rama tort. Dan x'tak. L-ewwel darba li għamiltu hekk. Missirek ħaseb li se noqgħod l-insulti tiegħu jien bħalma kont noqgħod meta kont għadni jarus lilek. Dak qatt ma ridni ġodaru. La u lanqas ommok, illum ħareġ kollox fil-beraħ. Inti tajt fek. Nafx jgħid ngħid web titmur għandhom mur waħdek li tqisniex. Imur jixxejjer u l-partit li jżomm miegħu. Ma naħlux politika f'dajna dik. Ila tinħema din tal-lum ila żmien tinħema. Jekk missirek senjur, jien ħaddim fit-tarz. Allura b'daqshekk.
Min dejjem kellu f'moħħu biex ilaqqak ma' xi ħadd tal-klassi tiegħu. Mhux dik biss li ma tafx. Li missieri mhux qiegħed mommu wkoll ta' tifajni u ara jinx jipportani minn missieri. Għalfejn li tajt li dan kollu fik? Jien mhux dejjem lilek ridt. Naf, ma rridunix. Ma żammejt qiegħed għax kont inħobbok. U għadni. She's a bitch. Qoċ sejħilek, wara kollox kull ma saqsietek huwa li jenna mżewġin aktar minn sena. Imma dak il-klim lilek mis-saqlit u mux li bitch. Bitch ommok, si u kurastek. Iva m'intix qed tirrealizza li kull mwet tipprova tagħmel li ġellidna. She's just a Maltese bitch. Issa nolib xinejjen, issa ngħidlek wara kollox għandha raġun li tajla, għax inti iktar barra mill ġewwa, fimt? Għal-Kanada tiegħek tazzjonku tal-aħseb. It-tifel tiegħi iġġennu xi għażibel. I hate you! Għax ħallastu kollu. Għam dawrin tajjeb hawn. Naħseb li Johnny di biċċa xogħol ta' Johnny. Jekk mhux tajb għal man-nies imishom jaqfluh. Skassaw sera, ċorri skuru dak. Għal ta' tfal insomma. Paw. Għanajdlek paw li jem. Skuru ta'. Johnny, isma law, siħeb. Isma law, higa. Ejja law. Di xolok? Di xolok? Sarqu l-radio, taf? Għaw il-ħallilin għaw fuq. U taf il-ħallilin xnamlu l-għom nitfaw il-ħabs. Bi jisra il-ħabs imur. Febni! Il-ħabs imur, febni! Ġad, ejja! Għadu ma jafx insarraf jien. Xalek xaħġa? Ġrali fuq li ġrali. Taf li mdawrin bil-ħallilin għaw int? Xissu Marija, ħallilin? ħallilin. Xtab xejn nibżan oqtawn waħdijin, ma kienx li rridu jwessaw biex jow tafawnaw. Ħallik mit-triq il-salsija. Taf li sarqu l-radio minn fuq il-bejt. Le, sarqulek imbassa taqba tutwaħħalin. Jek ħattu jien il-biraħ fil-ħodu. U nsejt najdlek? Xamilt? Il-biraħ ma kellix imur moħti sunta jien witilajn u ħattu miħaj, u ma konċaw biex najdlek. Kif? ħattu miħaj. Ġifiri inti sgassajt il-katnat? Le, ma sgassajx biex ċavetta ftaħtu. Bdin nara, mux biraħna s-soltu niftaħ. Mux din iċavetta tija. Ux di mux l-isperki. Allora inti skassajt. Issa kulla ħat waħda bora ma xorta fetħit li. Għall-ewel damet biex ċedi ta' battajtu daqqa bil-kopti u fetaħ. Xwaħda rrili, irranġajtni għal-festik mandatu. Ma jimort nwaħħal f'ġoni ta' għanna. Xabilt! Ħallini bħal sata! Ħallini! Supporti aktar zi. Tlewimna li d-darba n-naħlet ommu kienet ila tindaħal bejnietna. Ma l qbattu tlaqt. We're not the same, Ronnie and I, uncle. Niftakar meta ġejt lura mill-Kanada l-ewwel darba. He loved me, wara kerġa' ġejt lura. Taqs kemm kontu tidru kuntenti ħass. Konna kuntenti iva veru ma minn sena nofs wait she changed. Ara Cynthia, inti ħad deċiżjoni fis-saħna. Cynthia, fid-dinja kulħadd jitlewem. Ma tixtieqhom daqshekk kbar. Ara, isma' minni, jiena lissa m'għandix għalfejn ikunna fir-raġuni tat-tilwima ta' bejnek u bejn. M'hemm xejn naħbiti, tista' tkun taf. Tista' ma tgħidli xejn għalissa. L-importanti li tieħu l-parir tiegħi. Inti jeħtieġ li terġa' tmur lura f'dar żewġek. Never. Isma'ni Cynthia, bli għamilt inti Dennis ħaġġib.
L-inkwiet ma teħlis minnu u daqshekk u jispiċċa waħdu. Titkun mara biżejjed biex tidħol ħalli solvih. Issib it-triq tan-nofsa bejn l-inkwiet li għandek int u ma' żewġek. Tasal f'kompromess. Saħalli ngħidlek x'nagħmlu. Issa jekk trid iwasslek jien lura d-dar. U jekk trid għajdilhom li wassaltek jien. Isu qatt ma kien xejn tajjeb. Għanna, idħol Għanna. Le, xtaq biss nkun nafu x'minnu dak li qal it-tifel. Mela x'seta ġara? Johnny niżel minn fuq il-bejt imwerwer. Għalli li hemm xi ħadd qed jisraq l-affarijiet minn fuq il-bejt. Isma' Johnny xim daqqet jistħajl ħafna xorti. Skużi ta' it-tifel mhux miġnun, veru għaddu tifel ma mhux giddib u ma jqalax plajiet. Li għalli Pawli li l-ekser u l-ek xi radju inti għar ma jtajjat fuċċu. Laqqas bis kellimtu jien waħt. Li mhux hekk qalli, għalli bdejt tajjat fuċċu dwar ħabs u mhux ħabs. Donnok qed tissuspetta li hu seraqulek ir-radju. Li ħalifni li ma miss xejn. Missara x'ġara Pawl. Ħadex u ma jridx jerġa' jitla' fuq il-bejt. Werwirtuli tifel. Isma' jekk Johnny jiddeħex mix-xejn, għaliex kien kelma jieħu għalih, allura mhux tajb għal man-niesux. Iva Pawl. Grazzi. Sekk tista' tkellimni hekk. Inti l-veru fili. Iva. Prosit, hej Anna. Tiġi għawara biebi toqgħod insolentani. Ara ejja ġewwa Pawl. Le, jimsaħalli għat insolentani. Dili ngħidlek fili. Għaxsibtu tifel il-Johnny. Anke maħtek taqbel. Le Anna ruħi jiena kandi nagħti raġuni xi ħadd il-żewġ sena tiegħek. Mela intu kon qed taħseb it-tifel tiegħi ħallin. It-tifel tiegħi mhux ħallin. Johnny tiegħi għandu qalbu tad-dem. U ma rridx qed nafżakom. Ara ma tħallsux leħ intejn intom. Le li ma tistax tajlek għax jiena qatt ma xejn. Qatt m'għadlek xejn lilek u lanqas lilu meta tagħmlu dak l-istokru kollu bir-radju. Ir-radju tat-tifel qed tara. Intwili oħra bħal żewġek. Anna ara, aħjar tmurru wara bibna. Semmur tifżar, semmur. Mintom spiċċajtu għalija. Law x'nisuma. Fil-ħbieb fil-li maħniex. Ma rridx ngħidlek qudiema, m'għandha raġun. Intu. I'm sorry. Ent li trid tifhimni. Nafu anki. Ronnie! Ejjejni! Ejja, Ronnie! Nafli mittix riqet! Ejja, ibni! Ejja, Ronnie! Dik ma trid xejn. Min jaf li kieku kienet ammok. Ronnie! Isma dori tiruħu ta' tidnilon xorlok, għajti tagħmlu xorlok jien. Dik wara kollox xafi toqgħod titlaw fuq għax ma tomx xorxel. Fil-gallerija? Lex jidru korroħ minn barra. Għandek raġuni rukola fuq nitlaw xor. Fil-gallerija narom jiddensu. Insomma, meta tritajli. Id-dum xejn fuq. Skur mussani kol il-lejla x'muselmu lix. Kienet t-terraż dawret wiċċa naħħa l-oħra, he. Min taħseb li? Għajar tara bintax qed tagħmel. Jifissa biżejjed, Pawl se tibqa' sejjer tajt. Għax li kum tħalċint fija l-affari, kont nirranġa kollox jien. Skużi, Sara mhux jien għamilta, Sara int għamilta, ġejt waħħal fih mingħajr ma kont fi żgur. Issa taf ġara minħabba fik laqqas lejja mu ma jħallsu laqqas qed iselmuli. Sarem, hej.
Zgur se naqsulek xi pence mill-li għandek. Mux Fatima, jena nobod ikolli xinajt mal-ġirien. Mela, mur. Mur kellima, ħalli tajt li waqajt għalija. Mur kellima. Kellima mux taf il-għala u biex ma niksirx kelmtek għalek. Inti taf li t-tort kollu tijak kien. Tort tijaj? Għax ma tajt li trid patti għal dak li simħazin li għandek. Ma tajt li x'għandek raġun. Għandek raġun u għal iva, minn fuq. So waqqal sekka minn tivili. Ija, dak għala hija, vili jena. Għal ma tuf vili iva. Ma xi waħda minn tijajjen. Għarħamur l-orqot. Għaxem ninsib il-kwiet u l-paċi. Rose? Rose? Hija x-xita. Ġew xil tagħmel hawn. Imma ma taf li qed hawn fuq. Fejn ir-radju. Inżel isfel iġrimux. Il-ħontar min għajnej